Gvern ġdid nazzjonalista jindirizza d-dewmien li qed jesperjenza l-pazjent, it-testijiet u l-kura jingħataw fil-ħin u li jkun hemm sistema waħda li żżomm id-dejta tal-pazjent. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt konferenza li saret il-ħamis filgħodu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn ressa aktar proposti brabta mas-settur tas-saħħa, proposti li qed ipoġġu l-pazjenti u l-ħaddiema tas-saħħa fiċ-ċentru. Fil-fatt Alex Borg ħabbar numru ta' proposti ġodda li jindirizzaw l-istennija li qed jesperjenzaw il-pazjenti kif ukoll sistema ġdida u ċentrali li żżomm l-informazzjoni tal-pazjenti. L-ewwel proposta hija propju li nintroduċu Care Navigators. Care Navigators illi jkun hemm persuna illi lill-pazjent Malti u Awċi jikkoordinalu l-appuntamenti, il-referrals, it-testijiet, il-mediċini, il-follow-ups u servizzi bejn l-isptar, il-komunità u id-dar. Tieni proposta hija propju li noħolqu Just-in-Time Command Center fejn ħajkun hemm ċentru ġewwa s-servizzi tas-saħħa tagħna illi jikkontrolla illi kollox ikun f'ħinu u f'waqtu. It-tiet proposta anke fuq din il-kwistjoni hija propju id-Digital Front Door. Għaliex aħna bħala Partit Nazzjonalista ser naraw li jkun hemm sistema waħda ċentrali tad-data tal-pazjenti illi jkunu qegħdin jużaw is-servizzi tas-saħħa. Apparti minn hekk Alex Borg fakkar li gvern ġdid nazzjonalista jibni netwerk sħiħ ta' sptarijiet madwar Malta u Għawdex bil-għanni l-poplu Malti u Awċi ikollu servizz tas-saħħa li jixraqlu. Mater Dei għandu jibqa' iċ-ċentru nazzjonali għal kura akuta u speċjalizzata. Però apparti jekk aħna bħala Partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv ħriġna wkoll illi ser inkunu qegħdin ninvestu fi sptar ġdid fit-Tramuntana ta' Malta illi ser ikun qed jokkupa 250 sodda. Ser inkunu qegħdin nestendu u ninvestu fi sptar ġewwa Pawla Hub sabiex ikun fully fledged hospital illi wkoll ikun qed jokkupa fih 250 sodda. Ser ninvestu aktar b'mod estensiv fuq Mater Dei biex ikun jista' ikompli ilaħħaq mad-domanda illi għandna qudiemna. Ser ninvestu fi sptar ġdid ġewwa l-Gżira Awċija li ser ikun qed jokkupa madwar 400 sodda sabiex l-Awċin ikollhom l-aqwa servizzi tas-saħħa u l-aqwa infrastruttura għalihom ġewwa l-Gżira Awċija. Matul il-konferenza Alex Borg ħabbar proposta ferm innovattiva għaż-żgħażagħ sa 25 sena bilan li jżommu attivi matul ħajjithom. Ser inniedu l-proposta Fit for Life fejn żgħażagħ bi 15 u 25 sena ser jingħataw grant ta' €300 fi smartwatch għaż-żgħażagħ tagħna. Proposta b'saħħitha ta' kif aħna rridu nimxu lejn prevenzjoni u mhux kura. Brabta ma l-isfida tan-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar ukoll proposti bilan li attira talent Malti li jinsab barra minn xtutna lura lejn pajjiżna. Dan fil-waqt li fakkar li dawk l-istudenti li jidħlu għal kors fis-settur tas-saħħa jingħataw stipendju li jilħaq il-paga minima. Dan apparti li ħabbar ukoll Park Nazzjonali tas-Saħħa, proposta ferm innovattiva li setejn fil-benessri tal-bniedem u tipprevjeni jew tgħin fis-saħħa mentali tal-bniedem. Fl-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru flimkien mal-stakeholders ser inkunu qegħdin ninnegozjaw pakkett finanzjarju ġdid għal ħaddiema kollha tas-saħħa ta' pajjiżna sabiex ikollhom kundizzjonijiet ta' saħħa ħafna aħjar milli għandhom illum il-ġurnata. Però apparti jekk ukoll gvern ġdid nazzjonalista irid imur lejn minn pajjiż li qed jitlef it-talent għal pajjiż li jrawhem, iżomm u jattira talent ġewwa pajjiżna. Intant il-kandidat il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Regat insista li b'dawn il-proposti li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista il-pazjent jinsab fiċ-ċentru u ma jibqax jesperjenza dewmien esaġerat. Huwa spjega wkoll li Sptar Mater Dei għandu jkun sptar akut bżieda ta' operating theatres sabiex l-operazzjonijiet ma jibqgħux jiġu mħassra fl-aħħar ħin. Min-naħa tiegħu id-deputat Stephen Spiteri sostna li l-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni fit-tul fis-settur tas-saħħa għaliex mas-saħħa m'hemmx kompromess. Huwa fakkar ukoll li kien propju gvern nazzjonalista li bena l-Isptar Mater Dei li għadu jintuża sal-lum u kien gvern nazzjonalista li jintroduċa is-sistema tal-POIC.